Nhar it-tlieta filgħodu fil-qorti nstemet ix-xhieda tal-kap tal-Aġenzija Ewropea kontra l-Frodi Giovanni Kessler, l-aġenzija li ħejjiet ir-rapport Olaf brabta mal-każ Dalli. Kessler xehed fil-każ ta' Silvio Zammit li qed jaffaċċja akkużi ta' tixħim li laħqu is-60 miljun euro. Dan fi żmien meta l-Kummissarju Ewropew għas-Saħħa John Dalli kien qed iħejji d-Direttiva Ewropea dwar it-tabak. Fil-qorti spikkat l-attitudni ta' Silvio Zammit li qabel ix-xhieda rrifjuta milli jieħu bidejn Giovanni Kessler. Aktar minn hekk waqt li Kessler kien qed jixhed, Zammit instema' jgħaddi kummenti bħal giddieb u saħansitra ħareġ is-7 tan-nofs lil Kessler meta dan kien mitlub jidentifika lil Zammit fl-awla. B'mod kronoloġiku Kessler spjega l-investigazzjoni li waslet għar-rapport tal-Olaf. Semma kif waqt l-investigazzjoni żewġ membri fih dan il-kabinett ta' Dalli stqarrew li f'żewġ laqgħat formali Dalli qal li kien lest ineħħi l-projbizzjoni tal-isnus. Għal din l-allegazzjoni John Dalli reaġixxa b'mod immedjat permezz ta' stqarrija fl-istess ħin li Kessler kien għadu fuq il-pedana tax-xhieda. Fiha qal li Kessler kien qed jixhed b'mod fals u malafamanti tant li jistenna investigazzjoni mill-pulizija. Waqt ix-xhieda Kessler ressaq ukoll emails u rapporti li ġew fidejn l-Olaf tul l-investigazzjoni. Kessler semma kif l-investigazzjoni saret b'mod li ġew interċettati ċ-ċellulari ta' Dalli, Zammit u Kimberly, l-avukat li rrappreżentat lil Swedish Match f'Malta. Intqal ukoll li Zammit għamel żewġ tentattivi ta' tixħim, dan meta bagħat emails lil Swedish Match u lil Estok, fejn xifhem li Dalli kien lest li jneħħi l-projbizzjoni fuq l-isnus. Wara x-xhieda instemet id-difiża. L-avukat difensur Edward Gatt qajjem numru ta' mistoqsijiet dwar il-komunikazzjoni li kien hemm bejn l-awtoritajiet Maltin u Kessler. Ftit wara xedu wkoll membri li kienu parti mill-investigazzjoni tal-Olaf. Is-seduta kienet preseduta mill-Maġistrat Ent Nivella. Wara s-seduta Dalli ħareġ stqarrija oħra, din id-darba iktar dettaljata. Fiha immarka n-nuqqasijiet kollha min-naħa ta' Kessler u ċaħat numru ta' affarijiet. Dalli reġa' tenna li fil-każ tiegħu kien hemm pressjoni politika u qal li l-Olaf kellu jagħti skużi lill-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso biex ineħħih mill-kariga. Żied li Kessler immanipula l-informazzjoni u żied li l-intenzjonijiet tiegħu kienu anke tpoġġew f'dubju mill-midja.